Il-kumpanija li skont il-Prim Ministru Lorenz Gonzila sena topera f'pajjiżna u ċċaqalqet il-kwartieri tagħha mill-Brażil għal Malta jisimha Oderbech Solutions. Nhar il-ġimgħa fil-programm Xarabank il-Prim Ministru ddefenda lil din il-kumpanija. Dispjaċini ninformak li l-kumpanija li semmejt tal-Brażil effettivament ċaqalqet il-headquarters tagħha mill-Brażil u ġabita Malta u qiegħda topera minn Malta u tidħol fis-suq ġewwa l-Libja. U jiddispjaċini għaddit sena u għadek ma tafx bieħda. Iżda l-fatti juru mod ieħor. F'pajjiżna din il-kumpanija topera minn uffiċċju żgħir fit-8 solar tal-kumpless kummerċjali Plaza f'Taslima, għalkemm l-uffiċċju reġistrat tagħha huwa l-istess wieħed tal-kumpanija Delwa. Din il-kumpanija ġiet irreġistrata mal-MFSA fl-4 ta' Mejju tas-sena 2012 u wħud mid-diretturi tagħha huma wkoll diretturi ta' żewġ kumpaniji sussidjarji reġistrati f'pajjiżna, Odebrecht Construction Malta Limited u Odebrecht Engineering and Construction Limited. Dawn iż-żewġ kumpaniji kienu ġew reġistrati fil-5 ta' Settembru tas-sena 2007 u skont ir-rapport finanzjarju ta' waħda mill-kumpaniji fis-sena 2009 din tilfet aktar minn 30,000 euro. Din il-kumpanija li tul l-2009 m'għamlet l-ebda investiment għandha 1,400 euro l-bank. Il-Journal The Times irrapporta li l-kumpanija Brażiljana tħaddem biss 4 persuni u ser tagħlaq dalwaqt minħabba riorganizzazzjoni fil-grupp. Fis-sit elettroniku tal-kumpanija l-unika referenza tagħha għal Malta huwa dwar l-involviment ta' pajjiżna biex ħaddiema tagħha setgħu jiġu evakwati mill-Libja. Intant meta kienet jieħu sehem fuq Net Television, id-deputat laburista Leo Brincat żvela illi skont rapport ta' Transparency International din il-kumpanija tiġi investigata b'rabta ma' żewġ każi ta' korruzzjoni. Allegatament din il-kumpanija Brażiljana li skont il-Prim Ministru trasferiet il-kwartieri tagħha lejn Malta użat kumpanija li ma kienitx qed taħdem biex tagħmel pagamenti fl-Arġentina, filwaqt li l-investigazzjoni l-oħra hija li xaħmet politiċi fl-Angola b'rabta ma' kuntratti tal-gvern. L-allegazzjoni hija li din il-kumpanija għaddit lil dawn il-politiċi mal-$120 miljun biex jirnexxielha tirbaħ dawn il-kuntratti.